Inselmulkom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa l-aħħar darba li ħankunu qegħdin nittrattaw ix-xtajtiet Maltin. Għax meta bdejna din l-avventura, bdejna ngħidu ħatilbaħ jew xi qaħdira jew għajn tuffiħa l-iktar popolari. Imma ħol xarek. U ġib iż-żejt. Min ikollu. Ġalina. Eżatt. X'jgħaddu? Jgħaddu l-iktar żewġ bajjiet li forsi kienu imprevedibbli. Underdogs. Però meta tħares lehom, it-tnejn huma sbieħ ħafna qed nitkellmu dwar Hondo ir-Rummin f'Għawdex u Arlapsi f'Malta. U llum ħankunu qed norukom l-avventura tagħna għax morna nżur daw iż-żewġ bajjiet. Ovvjament, Sander ħalba t-tikkata u jiena bqajt Malta Arlapsi. Mhux hekk jien mort Għawdex, u taf kif bdiet? Mela bdej billi tlajt fuq il-vapur ta' Għawdex. U se taraw kemm daw iż-żewġ finalisti tagħna għandhom komuni bejniethom. Eżempju, faċċata ta' Hondo ir-Rummin hemm il-gżira ta' Kemuna. Fil-waqt li Arlapsi qiegħda faċċata ta' filfla li għandu speċjali dan il-post li meta tħares lejk qisu pool naturali, imma d-differenza għal dej pajdipuż normali li mmorru li hawnhekk huwa baħar sabiħ, miftuħ u blu. Forsi ma jagħmlux daqshekk għalih it-turisti għaliex il-post huwa ċkejken u ma tantx hawn fejn jkun hawn deck chairs u postijiet biex tixxemmex, imma l-bqija huwa post sabiħ immens. Jekk tħobb timxi hawn mixja sabiħa wkoll fuq l-irdum u jekk tiġi fil-ħin it-tajjeb testa wkoll tammira ix-xemx nieżla f'dal ġmil ta' xenarju. Hondo huwa ħafna isbaħ meta jisbaħ. It-tnejn li huma imma l-aċċess tagħhom tista' tgħid illi tittinżel niżla daqsxejn wieqfa mhux ħażin. Kemm hawn kif ukoll in-naħa l-oħra. Anke qrib Hondo ir-Rummin hawn ħafna u ħafna fejn timxi. Fil-fatt tista' timxi sal-imġari jekk trid minn hawnhekk u ta' min ngħidulkom illi għal min qatt ma ġie il-Hondo ir-Rummin, Hondo ir-Rummin hawn ir-ramel. Inkredibbli kemm iż-żewġ xtajtiet tal-lum jixxiebħu għaliex anke hawnhekk fl-1960 kien hawn il-ħsieb li jsir distillery plant illi mbagħad sfaxxa fix-xejn u imbidel. Imma naħa l-oħra hawnhekk ukoll insibu reverse osmosis li bħalma nafu qabel kien hawn problema kbira ħafna ta' nuqqas ta' ilma. U ir-reverse osmosis f'Malta kienet parti minn din is-soluzzjoni. Qegħdin hawnhekk mal-Beach Boys nistgħu ngħidulu. Le, il-ħut tal-post aħna, mhux il-beach. Beach anzjani. Anzjani, le, 60 plus. Isma' hawnhekk x'jiġi allura? Ereq mużum. Ereq miżum. Ġifieri hawnhekk Arlapsi dak hemmhekk. Hawnhekk ereq miżum. L-art tal-abs innaħarom. Hawnhekk jgħidu li ereq kien wieħed jien kont naħseb ereq xi mażun, mhux mażun kien, imma il-laqam tiegħu miżum. Isbojat Arlapsi tasal ukoll b'daw id-dajjes ħelwien użar li jsibu l-kien hawnhekk f'Arlapsi. U hawn ukoll bosta boat houses ikkoloriti ta' nies li huma dilettanti u dilettanti kbar tas-sajt. X'tagħmlu hawn? Qabel kienu kun hawn dajsa ta' xi tziju ta' Great Uncle, kienu kun hawn id-dajsa kien iżommu għad-dajsa. Dan ilu hawn minn qabel il-gwerra. Għax rajt klieb li meta għamlu radar station hawn fejn hawn il-reverse osmosis. Kien hemm l-ewwel radar station li kien hawn tal-Ingliżi. U hawnhekk kien fuq il-ktieb li rajt, kien diġà jeżisti. Dal-ar? Ejwa. Hawnhekk għax Arlapsi kienet ta' familja waħda. Lapsi tibda meta jemmu xar, kien hemm gate, hemm dak it-torri, minn jiena smajt li xi familja mitzi. Dak-torri ta' tal-viċin? Iva, wkoll. Ma l-art kollha kienet ta' dil-familja. U tziju, mhux tziju tiegħi ta' tziju Grejta. Kien talab biex ħaffer u ħaffer dalar. U llum għandhom post fejn jibidlu l-malja. ta' min ngħidu li fil-qiegħ ta' Hondo ir-Rummin hemm il-kejbis li qabdu l-elettriku bejn Malta u Għawdex. U tħares din il-bajja insibu il-kappella tal-Madonna tal-Blat. Issa, tafu l-kappelli tagħna kollha bil-leġendi u l-leġenda ta' din il-kappella hi sempliċi ħafna.
jaħsbu l-imbniet biex minn kemuna tinstema il-qoddis. Għaliex għax ġiri tant ikun mal-temp u rieħ l-lum ma jċajtax illi l-qassis ma setax jaqsam il-fliegu għal-kemuna u allura kienu xandru l-qoddis minnaw u jisimaw minn kemuna sa kemmi vera ma nafx. Iż-żewġ postijiet huma magħrufa ħafna mad-divers, speċjalment hawnhekk meta tinżel fil-qiegħ tal-baħar hawn erjen illi huma spettakolari ħafna. U għandek hawn il-ħut hawnhekk huma vera friendly. Jista' jkun għax mis-siġġiewi, ma nafx. Min ikun ħajibda d-diving hawnhekk f'Ħondoq ir-Rumien huwa ftit aħjar għax hawn iktar il-qoħ u inqas perikolus. Ġew int mill-qala? Jiena mill-qala trabbeġġa dan ir-raħal. U qed ġew għajdilna kif kien Ħondoq ir-Rumien ftit żmien ilu. Sewwa, dana post li konna niġu speċi dakinhar dak iż-żmien kien tal-Mużew tal-Azzjoni Kattolika tfal. Bravo dak iż-żmien. Dakinhar konna bravi. U hawnhekk il-bajja kienet ħafna ikbar milli. Per eżempju, fejn hemm dik l-umbrella hemmhekk qed tara dik is-sidra, hemmhekk konna naqbżu għal rasna. Jiġifieri kien dejjem. Il-baħar kien jibqa' deżem ġew. U żgur il-bajja kienet iżjed il-ġewwa kienet l-hemmhekk. Dan peress li hawnhekk imbena l-mol tax-xatt għamlu ħafna explosions, probablement raġel miet hawnhekk bil-ġebel kien. U għax kienu jgħalquh. U dak il-ġebel, peress li ħafna minnu mar fil-baħar, all-right, sar ramel, ġebel u dejjem iġib. Bil-mod iffurma bajja. Emmissa, sinjuri, jiena minnaw nixtieq li nagħlaq il-votazzjoni, anzi qabel nagħlqu l-votazzjoni ħalli nkunu nafu mir-rebaħ, nieħdu l-aħħar 4 voti li nsibu. Tlaqna? X'ismek? Joseph mill-qala int? Le, xewkija. Mix-xewkija, sma jkun kellek tivvota x'aħna qed nagħmlu l-isbaħ xtajta. Bejjar Lapsi u Ħondoq ir-Rumien li inti vvota. Mux Ħondoq ir-Rumien. Tiene. Dubju. La dubju. Dejjem iġib. Għallabsi li zjed li nafu, Ħondoq ir-Rumien jgħidu li sabiħ bajin fuq. Mela ħana tul vota law imma. Ħondoq ir-Rumien. Mhux għax hawn ċejjed tajtek. Le, avolja mill-qalem ma xorta. Xorta tara isba. Eżatt. Mela, minna ftit ora tkun taf mir-rebaħ. Dejjem iġib. Inti x'tistenna minn hawn ċier mhux Ħondoq ir-Rumien ħanażillek. Imma hawnhekk sabiħ ukoll. Aw sabiħ ukoll, ovvjament, għax ikun ma ġejtu. 99% nivvota l-hawnhekk. Ħondoq ir-Rumien. Ħondoq ir-Rumien. Tajjeb, issa naraw mi ħajirbaħ. U brifnu inħabru li l-isbaħ xtajta f'Malta u għawdex Lapsi! Proset lil taħt li ma Siġġiewi. Siġġiewi, taħt is-Siġġiewi minna nselli il-lawċin kollha l-imsiken tlifnija tlifnija. Dejja għandi lil Naomi. Naomi, inti nimmaġina inti mis-Siġġiewi, mhix hekk? Minix mis-Siġġiewi. Le? Le. Ma mi fejn? Mill-Gura. Allora, sorry, kif tinnomina? Tkun l-ewwel waħda li tinnomina l-Lapsi. Għax hawnhekk l-arstija joqgħod iż-żurieq, viċin, jiena nħobb nom, so hawnhekk għalija l-isbaħ. Mela la joġbokaw u kont propju inti li nominajtu l-ewwel. U tkun ħafna wkoll. Ħantuk barbecue biex tibda. Tista' tagħmel barbecue sew? Tista' tagħmel barbecue saw? Tista' tagħmel barbecue? Ma naħsibx. Mela x'imkien ieħor Ma naħsibx, qatt ma minna barbecue, dejjem nom ġejt. Tajjeb, isma'. Xo għamel barbecue fejn hu legali imma dan minn nominat infrastructure Malta għalik. Grazzi.